Il-Korporazzjoni Enemalta ħabbret is-sitt konsorsi li ġew shortlisted għal long-term power purchase u gas supply agreement. Dawn huma id-Daewoo Shipping and Marine Engineering Company Limited, Electrogas Malta Consortium, Edison Spa, Endeavour Energy Holdings and Exodus Crossing, Sofimat Gestamp u Yildirim Technicas Power and Gas. Dawn is-sitt konsorsi ġew shortlisted wara li kwalifikaw skont il-kriterji f'dan il-proċess kompetittiv biex jissottomettu bid finali għal Power Purchase Agreement u Gas Supply Agreement. Il-Ministeru għall-Enerġija u Konservazzjoni tal-Ilma qal li dan huwa pass ieħor fil-ħidma tal-Gvern lejn kontijiet orħos u arja aktar nadifa. Il-Ministeru jfakkar li dan il-Gvern beda jaħdem fuq dan il-proġett sa mill-ewwel jum ta' din il-leġislatura. Ftit inqas minn xahar wara l-elezzjoni, il-Gvern ħareġ is-sejħa internazzjonali tal-espressjoni ta' interess u kapaċità għal long-term Power Purchase Agreement u Gas Supply Agreement. Oriġinarjament kien hemm 19 sottomissjoni xhieda tal-interess qawwi f'dan il-proġett fattibbli. Dawn issa niżlu għal 6 pass ieħor li juri li dan il-proġett jinsab on track. Min barra li għaddej dan il-proċess bħalissa għaddejjin ukoll l-istudji kollha meħtieġa biex il-MEPA wara konsultazzjoni ma' dawk kollha konċernati eventwalment toħroġ il-permessi neċessarji. Dan juri kemm il-Gvern huwa kommess li mhux biss iraħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma kif imwiet imma li jkollna arja aktar nadifa. Intant permezz ta' dan il-proġett se tkun qed tingħala il-Power Station tal-Marsa u titneħħa iċ-ċumnija ta' Dellimara biex bekk ikollna arja aktar nadifa. Dan il-pjan huwa wieħed mill-proposti li għandu il-Gvern għal din il-leġislatura biex iraħħas il-kontijiet tad-dawl u l-impjant tal-BWSC jibda jaħdem bil-gass. Gvern ġdid ser jaħdem biex iżid il-ġenerazzjoni tal-enerġija minn sorsi notfa u tissaħħaħ il-kompetittività ekonomika. Il-proġett mistenni jkun lest sa' April tal-2015.